L-ewwel bewsa, l-ewwel tlannieqa, l-om li żżomm f'dirajja tarbija ġdida. L-om li għalu lieda hija t-tarka tagħhom u li tarbija titwilet fil-jum iddedikata lill-ommijiet kollha, dan il-mument iġib miegħu aktar ferħ. U f'jum l-om din is-sena l-Isptar Mater Dei laqat trabi ġodda fosthom iċkejkla Chloe May, it-tieni tarbija għal Stephanie. Serta tekku, huwa rigal ħanejtek, rigal doppju f'dan il-jum. Wasanna fu nofs bejwet u ieħor u f'neqsin 10 twildet. Ġifi kien naqra kollox ta' malajr. Mhux ħaninsewa żgur. Il-midwives m'hemmx kelma ħlif grazzi kbira għalihom għax l-ħares ma jkunux huma jagħmlu xogħol kbir. Rachel Alfonso hija waħda mill-iżgħar qwiebel fis-sala tal-maternità. Wara ftit snin dan il-mestier saret taf li qed taħdem spalla ma' spalla mal-qabla li assistit lill-omma biex twellet lila. Jiena sewmija, so il-mami dejjem tiddeskrivi t-twelit b'mod partikolari u dejjem issemmi li l-midwife Catherine baqgħet tiftakara li kienet magħha, mbagħad irrealizzajt li Catherine kienet il-manager tiegħi, so it was a nice surprise. Nirrispetta ħafna bħala l-manager tiegħi imma dejjem kelli soft spot lej Catherine il-fatt li naf li she witnessed our birth u kienet hemmhekk magħna. It-twelid huwa mument speċjali għall-umanità u li fih jitqanqlu bosta emozzjonijiet. Il-partner tal-om, l-emotions li joħorġu jaraw it-tarbija, something beautiful, għax sarru ġenituri. Ewwel ma mjad niftakara, kellha 4 tfal in the meantime u baqgħet tfittxni, so kon hemm relationship, tinħoloq relationship kbira. Li tkun qabla hija vokazzjoni u kif qalulna huma stess teħtieġ modrija mħabba u li wieħed jifhem l-istat kemm emozjonali u anke fiżiku ta' kull omm li se tkun se twellet.